Il-qorti ċaħdet it-talba tas-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia Jurgen Fenech sabiex terġa' tiġi kkunsidrata l-proklama. F'sentenza li tal-imħallef Francesco De Pasquale ċaħdet it-talba ta' Jurgen Fenech li talab sabiex tiġi ddikjarata nulla u bla effett id-deċiżjoni tal-Kabinett li ttieħdet fuq rakkomandazzjoni tal-Avukat Ġenerali u tal-Kummissarju tal-Pulizija. Fil-qorti missier Charlene Farrugia, John Farrugia, għalli sar jaf l-instabu f'dalijiet ta' bintu l-għada li fl-art imqazza żar il-qabbar ta' Kristu. Missier għaxed kif darba Charlene ċemplitlu u qaltlu li arrestawa fl-imkien ma' s-sieħeb tagħha Jonathan Attard u talbitu biex jara kif se jagħmlu sabiex jieħdu l-ħelsim mill-arrest. John Farrugia xed kif darba minnhom xtrawla xirja. Iż-żdoħ ta' Attard ċemplet tistaqsi għal Charlene għax ħadd ma kien mar jiġbol l-itfal. Qal kif hu martu marru jfittxu lil Charlene għax l-aħħar li rawa kien għand ħanut tal-merċa fil-qawra. Iżda lanz ta' betem u laqqas il-karozza tagħha ma deriċ. Tristan Kassar u Jerome Mazzopardi, it-tnejn ta' 23 sena, inżammu arrestati wara li tresqu l-qorti mixlija possess u traffikar ta' kokaina. Huma ġew akkużati li nqabdu bid-droga f'inqas minn 100 metru l-bogħod minn skola. Daniela Spiteri ta' 38 sena poġġiet fuq probation għal 3 snin. Wara l-qorti tal-appell ta' ċans hekk kif qabel ngħatat sentenza ta' 13-il xahar ħabs fuq serq ta' ħwejjeġ. Il-każ seħħ 5 snin ilu. In-notar Omar Caruana inħeles mill-akkużi ta' frodi wara fl-2015 ġie kkundannat sena ħabs fuq akkużi ta' frodi meta kien teżorir tal-banda tal-Urt f'Raħa Ġdid. Il-każ seħħ fl-2010 meta huwa nstab ħati li flimkien ma' rappreżentanti oħra tal-każin għamel liħ qerq minn fuq dar 3 persuni oħra wara li ffirma ċekkiet li ma jissarfux. Caruana qal li ma kienx iċċekkja l-kont tal-bank tal-banda għax kien jaf li qed jagħmel liħ il-bar tal-każin iżda ma kienx jaf li s-segretarju ma baqax ipoġġi liħ tal-bar f'dak il-kont.